Frott kollaborazzjoni bejn l-Assoċjazzjoni tal-Plejers tal-Futbol Malti, l-MFPA u l-Iskola Nazzjonali tal-Isport f'Pembroke, 18 plejer ta' bejn 15 u 16 sena ser jipparteċipaw fit-training camp fl-Ingilterra fejn ser ikunu evalwati minn esperti internazzjonali fil-qasam tal-futbol. F'konferenza tal-aħbarijiet li matula nataw id-dettalji dwar din l-opportunità, intqal dan huwa l-ewwel proġett tax-xorta tiegħu u l-MFPA se tħallas 60% ta' dan il-proġett li ser jibda jsir darba fis-sena. Is-sur mas tal-iskola Robert Magro u l-coaches tat-tim Paul Zammit u Stefan Sultana qalu li matul dan it-training camp li ser isir bejn id-9 u 13 ta' Lulju li ġej, l-istudenti Maltin ser jilagħbu 3 logħbiet ta' ħbiberija kontra Leeds United, Sheffield United u Walton FC fejn hemmhekk huma ser ikunu evalwati għal ħiliet sportivi tagħhom. Huma qalu li jittamaw li l-plejers Maltin jimpressjonaw lil dawn l-scouts sabiex eventwalment ikun possibbli li jkomplu b'karriera anke barra minn xtutna. Fil-fatt One News tkellem ma' Andrea Zammit u Rasil Mikallef de Cesare dwar din l-opportunità unika qudiemhom. Qalu li minkejja ċ-ċokon ta' Malta mhumiex ser jiddejqu mill-avversarji tagħhom. M'għandniex bżonn nkunu mbeżżajna x'narabu kontra tim kbir bħal Leeds u Sheffield United. Aħna tim tajjeb Maltin għadna żgħar. L-istat ġeografiku ma jagħmlux differenza. It's a dream, I'm guessing, for all of us here to play abroad and to show what we can do. From a very young age, I've always wanted to play abroad, and for the opportunity to be seen from a scout is obviously one that needs to be taken. Is-sur Mast tal-Iskola Nazzjonali tal-Isport tkellem dwar kollaborazzjoni mal-Junior College u l-Università ta' Malta sabiex jibqgħu jinċentivaw l-isport għaż-żgħażagħ ta' bejn is-16 u 18 sena. Min-naħa tiegħu s-sur Mammu faħħar ix-xogħol tal-Iskola Nazzjonali għall-Isport u qal li fiha l-MFPA rat opportunità tajba sabiex tfal Maltin ikomplu jduqu esperjenzi barra minn xtutna fil-qasam sportiv. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo u s-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima faħru din l-inizjattiva bil-Ministru Bartolo jgħid li l-isport huwa essenzjali u jagħmel parti kbira mill-edukazzjoni taż-żgħażagħ. Saħaq ukoll fuq l-irwol importanti tal-ġenituri tal-atleti Maltin biex jibqgħu jimbuttawhom il-qudiem fil-karrieri rispettivi tagħhom. Is-Segretarju Parlamentari Grima qal li dawn l-opportunitajiet huma essenzjali għall-iżvilupp taż-żgħażagħ u għalhekk importanti li jieħdu vantaġġ minnhom. Dan kollu ikun qed jagħti aktar saħħa li tal-potenzjal u jgħin l-atleti tagħna jkunu kburin illi qegħdin jirrappreżentaw lil pajjiżhom u qegħdin jiksbu riżultati importanti fuq livell nazzjonali iżda fuq kollox ikollhom il-possibbiltajiet kollha neċessarji sabiex ikunu jistgħu għalfejn jiksbu riżultati fuq livell internazzjonali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.